Fit-taħdidiet li il-Prim Ministru Joseph Muscat kellu matul il-jum tal-ħamis mal-Prim Ministru Palestinjan Rami Hamdallah f'Ramallah intlaħaq ftehim li jitwaqqaf kumitat konġunt bejn Malta u l-Palestina sabiex jiġu diskussi il-pass li jmiss f'osma ta' turizmu, edukazzjoni, infrastruttura u s-saħħa. Kien hawn illi il-Prim Ministru Joseph Muscat stieden lill-Prim Ministru Palestinjan sabiex jibgħat Malta delegazzjoni politika biex minnu fih jibda x-xogħol fuqhom. Il-tielet jum ta' żjara tal-Prim Ministru Joseph Muscat fil-dan ir-reġjun tlaħaq bil-qofol tiegħu meta huwa żar l-awtoritajiet Palestinjani. Matul din iż-żjara fil-Palestina, il-Prim Ministru kellu taħdidiet mal-Prim Ministru Palestinjan fejn fost diversi suġġetti li ġew diskussi ġew trattati oqsma dak li għandu x'jaqsmu it-turiżmu, is-settur edukattiv, is-saħħa kif ukoll l-infrastruttura. F'din iż-żjara fil-Palestina, il-Prim Ministru akkumpanjat ukoll minn Martu Michel żaru kamp tar-refuġjati kif ukoll il-Knisja tan-Nattività f'Bethlehem. Ġew diskussi fost l-oħrajn l-esperjenzi ta' żewġ naħat fis-settur tat-turiżmu b'aktar dettalji jiġu diskussi waqt taħdidiet bilaterali bejn il-Ministru tat-Turiżmu Carmelo Vella u dak Palestinjan. F'din il-laqgħa bejn iż-żewġ Prim Ministri, Joseph Muscat informa lill-Prim Ministru Palestinjan illi l-Gvern Malti se jkun qed jagħti lill-Palestina 110,000 euro f'appoġġ finanzjarju illi jinkludu boros ta' studju. It-taħdidiet iffukaw ukoll fuq it-traċedja tal-ġimgħa l-oħra fejn il-Prim Ministru Joseph Muscat għadda l-aħħar informazzjoni lil Hamdallah dwar din il-kriżi umanitarja. Dan fid-dawl li fost il-150 immigranti li ġew salvati mill-Forzi Armati ta' Malta kien hemm 41 Palestinjan. Joseph Muscat irringrazzja lill-Prim Ministru Hamdallah illi personalment informa lill-President Mahmoud Abbas bis-sitwazzjoni u li poġġewa fuq netta l-aġenda tal-Gvern Palestinjan sabiex il-familji milquta minn din it-traċedja jingħaqdu flimkien. Dwar il-proċess ta' paċi fil-Lvant Nofsani, il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li hemm rieda miż-żewġ naħat illi jaslu ftehim. Il-Prim Ministru sostna li l-intenzjoni tal-Gvern Malti dejjem kienet illi s-soluzzjoni aħħarija tkun ta' żewġ stati. Minħat jew Rami Hamdallah qal illi l-Palestina għandha rrieda politika li jaslu għal ftehim finali. Gvern Palestinjan qed jagħmel sforzi kbar biex jgħin lin-nies ta' Gaza u iġalhom jifhmu illi jkun hemm il-paċi mal-Iżrael. Intant fil-Palestina il-Prim Ministru akkumpanjat minn Martu Michel Muscat żaru l-fabrika Pharmacare li hija l-unika kumpanija b'sidien Palestinjani li għandha investiment f'pajjiżna wara id-delegazzjoni Maltija żaret l-Ajda Refugee Camp. Il-Prim Ministru iltaqa' ma' dawk li jgħixu fil-kamp b'Joseph Muscat jgħid li wara li esperjenza personalment kif jgħix il-poplu Palestinjan m'hemmx għażla oħra għajr il-bżonn li tirrenja l-paċi. Irridu nagħmlu ġustizzja iżda rridu wkoll naħsbu fit-tfal tagħna, sostna Joseph Muscat. L-impenta wara kienet żjara fil-Knisja tan-Nattività, il-post fejn twieled Kristu. Il-Prim Ministru Martu Michel hawnhekk qattaw ftit ħin għall-kwiet fejn xelu xema fejn twieled imbagħad niżlu fejn hemm il-maxtura.